Quddiem l-awtorità ta' Djar jirriżulta li hemm 3840 talba għal akkomodazzjoni soċjali. Dan intqal mill-Ministru għall-Familja, Drittijiet u Tfal u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon meta wieġeb mistoqsija parlamentari tal-kelliem tal-Oppożizzjoni għal akkomodazzjoni soċjali, il-ġlieda kontra l-faqar, is-solitudni u l-esklużjoni soċjali Ivan Bartolo. Bartolo staqsa kemm hemm talbiet pendenti għal akkomodazzjoni soċjali quddiem l-awtorità ta' Djar u jagħti l-informazzjoni skont il-lokalità li minnhom ġejjin l-applikanti u staqsa wkoll kemm minn dawn it-talbiet huma l-ewwel dar tagħhom u kemm minnhom qed jitolbu li jbidlu l-post għal post ieħor għal xi raġuni oħra. Il-Ministru Michael Falzon qal li sal-lum l-awtorità ta' Djar għandha 3291 talba pendenti għal akkomodazzjoni soċjali. Hemm ukoll 549 talba oħra biex l-inkwilini jibidlu l-post tagħhom ma' post ieħor. Intant il-Ministru Michael Falzon naqas milli wieġeb kemm l-allokazzjoni saret xahar b'xahar mill-Awtorità ta' Djar bejn l-ewwel ta' Jannar 2017 u 3 ta' Ġunju 2017 li ma tweġiba se tingħata f'seduta oħra.